Qatt kont taf li taħt il-Belt Valletta hemm belt oħra? Belt taħt l-art, mduża, mudlama, imma b'istorja rikka li tieħdok lura miet ta' snin. Curtis Kallus, assistent kuratur, akkumpanja lil dan l-istazzjon waqt mawra bħala parti minn l-attrazzjoni Underground Valletta biex jurina x'hemm moħbi taħt saqajna. Fil-fatt stajna nesperjenzaw siti preservat minn Heritage Malta li minn 4 snin ilu beda jitgawda mill-pubbliku Malti u anke dawk li jżuruna, partikolarment dawk kollha li għandhom għal-qalbhom l-istorja. Dan is-sit kien tħaffer oriġinarjament mill-Kavallieri ta' San Ġwan, mill-Olja Xiberras, biex minn barra li timbena belt ġdida ikun hemm sistema ta' ħażna tal-ilma. Fil-fatt dlong tidħol mill-bokka, it-temperatura tinbidel fredda ta' salib, il-bar ta' barra jinbidel fi sħana. Kallus spjegalna li wara l-perjodu ta' żmien l-ordni, is-sit kompla jikber fi żmien il-ħakma Ingliża u l-gwerra u l-post serva ta' shelter għal eluf ta' ċittadini. Ewwel nibdew billi nħarsu l-istorja ta' żmien il-Kavallieri, sewa bażan iż-żmien immedjat ta' wara l-Assedju kbir, fej bażan kien tbagħat Francesco Laparelli hawn Malta biex jikkrea belt ġdida. Iċ-ċisterni li naraw fil-bidu kienu ġew skavati apposta biex għal-ħażna tal-ilma. Mbagħad wara ngħaddu għat-tieni fażi wkoll fejn ninżlu fix-shelters fejn dawn kienu ġew skavati apposta biex jintużaw bħala refuġju fi żmien il-gwerra fit-tieni gwerra dinjija. Min barra ċisterni għall-ilma, labirint ta' toroq jiddeskrivu x-xenarju fl-eqqel tal-gwerra, fejn daw kollha li kienu jinżlu hemm isfel kienu jsegwu d-direzzjonijiet ta' fejn iridu jmorru. Hawnhekk stajna naraw ukoll kmamar privati li dak iż-żmien familji kienu jħaffru jippruvaw jagħmlu għad-dar temporanja tagħhom. Dan kollu spjegah Curtis Kallus u sostna li meta wieħed jinżel hemm jista' jara vera l-ħajja kif kienu jgħixu f'post li kien jesa' aktar minn 30,000 persuna. Jesperjenza l-istorja kif nafuha b'mod differenti. Sewa x'hekk eżempju ħankellmu fuq l-Assedju kbir. Sewa ħanaraw wara x'ġie krejat minn hemm isfel stess biex f'każ ta' assedju ieħor li fil-verità ma materializzax. Min-naħa l-oħra fi żmien il-gwerra ħanaraw in-nies kif kienu jħassuhom waqt li kienu jkunu hemm misfel bil-bombi niżlin fuqhom. So ħatara misfel in-nies kif kienu jgħaddu żmien, ħatara x'kienu jħossu, il-feeling ukoll ta' klaustrofobja, so qed naraw ma tkunx wieħed jew tnejn ma dak iż-żmien kienu jkunu anke mijiet u anke eluf. L-assistent kuratur qalilna kif l-esperjenza tal-Underground Valletta issir bi gruppi ta' 15-il persuna waqt li spjega minn fejn wieħed jista' jixtri il-biljetti għaliha. Jista' jidħol ħaġa fuq il-website ta' Heritage Malta kif ukoll ta' Underground Valletta, jista' wkoll jitlob informazzjoni minn kull sit ta' Heritage Malta. Aħna hekk miftuħin Monday, Wednesday, Sunday, isiru 5 tours kull darba, tista' tibbukkja online kif ukoll tista' tibbukkja minn ġo siti ta' Heritage Malta.